Kont, Għadni u se nibqa' kburi li Jien Laburist, kliem id-Deputat Prim Ministru Chris Fearne fl-ewwel diskors tiegħu wara l-elezzjoni għall-mexxej tal-Partit Laburista. U d-folla numeruża f'Bormla, Chris Fearne irmarka t-tajjeb li sar fl-aħħar 7 snin, fejn fost oħrajn minn ekonomija li kienet sejra lura bħall-granċ inbidlet f'ekonomija li hija fost l-aqwa fl-Ewropa. Qal li l-ġid li sar fl-aħħar 7 snin huwa l-bażi biex inkomplu nibnu għas-snin li ġejjin. Minn issa il-qudiem irridu nkunu iżjed bojot mis-silġ. Ma nistgħux nħallu laqqas del ta' teba' waħda tħamġilna wiċċna jew isimna. Is-sigriet huwa l-għaqda. Chris Fearne qal li l-Partit Laburista jrid jibqa' maqut biex ikun miftuħ għal kulħadd. Il-partit tagħna twielet mit-sen ilu bil-valuri nobbli illi ngħinu l-aktar lil min l-aktar li għandu bżonn. Dak il-valur irridu nżommuh u issa għandna l-opportunità illi nwettquh fil-prattika. Intant, il-Prim Ministru rringrazzja wkoll lil Chris Fearne u lil dawk kollha li appoġġjawh tal-maturità kbira li jurew u tal-messaġġ li ntbagħat mill-ewwel biex jinġibed ħabel wieħed. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.